Il-pjan għal-realtajiet il-ġodda tal-COVID-19 għadu mhux lest. Dan ikkonfermaħ ma' Net News il-Ministru Clayton Bartolo meta saqsejnieh jekk hemmx pjan imħejji għas-sitwazzjoni preżenti li qed taffettwa b'mod partikolari il-bookings fil-lokandi u s-settur turistiku. Qegħdin dejjem nevalwaw il-sitwazzjoni. Bla dubju li l-Omicron affettwa wkoll mod dirett is-settur tal-avjazzjoni li kien għadu qed jipprova jirkupra wara sena u nofs diffiċli ferm. Mistoqsi dwar is-sitwazzjoni tinsab fiha l Malta, il-Ministru naqas milli joffri serħan tal-moħħ lil ħaddiema tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru dan wara d-daqqa li reġgħet ħadet l-Malta propju minħabba li f'daqqa waħda tħassru numru ta' bookings fl-isfond ta' xenarju l-ġdid li ġab miegħu l-Omicron. Int soluzzjoni se toffri għal dan kollu? Is-soluzzjonijiet nerġa' ngħidlek jinstabu madwar il-mejda ta' diskussjoni. Bħalissa, il-Gvern Laburista qiegħed jitlob permess għal State Aid għall Malta b'sorsi qrib il-Kummissjoni Ewropea qed jindikaw li l-ammont mitlub mhux wieħed realistiku bit-triq għadha waħda twila sabiex jintlaħaq bil. Dan ifisser aktar tħassib għal diversi impjegati tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Il-ħaddiema tal-Air Malta ilhom xhur jitolbu assigurazzjoni mill-Gvern iżda sorsi mill-qalba ta' din il-kumpanija qed jgħidu l-ħsara li saret taħt il-Ministru Konrad Mizzi għadha tinħass sal-lum.